Is-sibt filgħaxija mijiet ta' persuni attendew l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Ballu tal-Qamar ta' Awwissu li jsir mill-Uffiċċju tal-President bris il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Fl-edizzjoni ta' din is-sena ġew introdotti diversi elementi ġodda li żiedu l-atmosfera unika tal-lejla dan permezz ta' pavaljuni u bandalori bistammi ta' grammastri differenti li taw laqta festiva lil Ballu ċċelebraw l-istorja ta' dan il-parat storiku. Xi ħaġa li allegrat mhux ftit lill-pubbliku kienet iż-żifna mill-Jada Dance Company taħt id-direzzjoni ta' Felix Busuttil b'din il-wirja ċċelebrat il-leġġenda misterjuża tal-Blue Lady li jingħad li tidher f'dan il-palazz. L-atmosfera mużikali ġiet fit-tmiema b'mod tradizzjonali mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta li jingħaqdet mal-Big Band Brothers u kantanti bħal Jessica Magro, Jessica Mikallef, Daniel Kawki u Jolene Semin. Il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono esprimit l-apprezzament tagħha lill-voluntiera ħaddiema u sponsors li taw sehemhom biex dan l-avveniment jirnexxi u jibqa' jirrifletti il-valuri tas-solidarjetà u l-ġenerożità.